L-effetti diretti tat-tieni gwerra dinjija bdew jinħassu f'pajjiżna sa minn xhur sħaħ qabel il-ġrejja tal-konvoj ta' Santa Marija. L-ewwel attakki mill-ajru fuq Malta seħħew f'Ġunju tal-1940. Iktar ma daw ix-xhur iktar beda jirriżulta kemm il-pożizzjoni strateġika ta' pajjiżna kienet kruċjali kemm għall-Ingilterra u kif ukoll għat-Taljani u l-Ġermaniżi fid-dawl tal-battalji ħoroġ li kienu għaddejjin fl-istess ħin fl-Afrika ta' fuq. Fil-bidu tal-1942 l-attakki mill-ajru żdiedu aktar minn qatt qabel. F'April biss ta' dik is-sena intefgħu ma' 7,000 tunnellata ta' bombi fuq pajjiżna, ftit anqas minn nofs il-bombi kollha li ntefgħu fuq l-Ingilterra sena qabel fit-8 xhur sħaħ tal-Blitz. L-effetti ta' dan kollu beda jinħass sewwa. Eluf ta' djar u bini ieħor ġarbu ħsarat kbar, jew iġġarfu għal kollox. L-ikel skarsa u bdiet topera l-Victory Kitchen, l-imwiet żdiedu wkoll. Ħafna u ħafna Maltin daw jgħaddu aktar ħinijiet għalkemm ta' shelters jitolbu biex Alla jħarrishom. F'Ġunju tal-1942 sfaxxa pjan biex jinbagħtu żewġ konvojs lejn pajjiżna. L-Ingliżi kienu jafu li mingħajr fuel, ikel u munizzjoni Malta kienet se tkun kostretta ċedi. U f'dal kuntest li fid-9 ta' Awwissu tal-1942 beda l-vjaġġ tiegħu lejn pajjiżna dak li kellu jibqa' magħruf bħala il-konvoj ta' Santa Marija. Kif jispjega pilota Ġermaniż li ħasem fl-attakki fuq dan il-konvoj, l-ordnijiet kienu ċari ħafna. We had a stiff order to attack, to let aside all the warships, at least in the first stage, and to concentrate on the freighters and especially the tankers. L-attakki fuq il-vapuri li kienu jiffurmaw dan il-konvoj kienu kbar. We were happy that we were only up there and we could dive around and then out again. They had a different lot. Mal-400 baħri tilfu ħajjithom u 13 il-bastiment sfaw marqa iżda l-wasla tat-tanker Amerikan Ohio fil-port il-kbir fil-15 ta' Awwissu fissret li Malta setgħet tibqa' għaddejja għal 10 ġimgħat oħra. U eventwalment pajjiżna ħareġ b'rasu mollija il fuq minn dan il-kapitlu mill-aktar diffiċli fl-istorja tal-poplu tagħna.